Żewġ tirġiel mamda u armati sa' snierhom barma tan-nar u mazza serqu beluf ta' euro f'ġojellerija minn ħanut li jinsab fil-pjazza ta' Tinjef ta' Slima. Is-serqa seħħet tal-ħabta tal-10 ta' filgħodu u ma damitx aktar minn 5 minuti. F'ħin bla waqt il-ħallelin waslu bil-ġiri fil-pjazza u sparaw tiri ta' arma tan-nar lejn il-vetrini tal-ħanut Diamonds International. Xhieda fuq il-post qalu lil One News li raw li l-ħallelin jisparaw fid-direzzjoni tal-ħanut u jisirqu l-oġġetti mill-vetrini li spiċċaw irmiet. Allegatament l-irġiel li kienu lebsin ukoll parrokka u nuċċalijiet tax-xemx telgħu mit-taraġġ tal-parkeġġ li jagħti għall-faċċata tal-istabbiliment u taw is-salt f'dan il-ħanut. Jidher li kemm damu fil-ħanut, il-ħallelin kisru bosta vetrini oħra u komplew jisirqu oġġetti ta' valur kbir illi kienu għal-wiri. Huma deru jaħtfu dak kollu li ġie għal-idejhom u tefgħu il-ġojjelli fatt ta' basktijiet qabel ħarġu jiġru minn fuq il-post. Żewġ impjegati li kienu fil-ħanut waqt is-serqa, raġel ta' 55 sena mill-Gżira u raġel ta' 33 sena minn Naxxar, ma ġarbu ebda ġrieħi li fal xokk. Madankollu hekk kif il-ħallelin ħarġu mill-ħanut, sabu raġel ta' 45 sena illi prova jwaqqafhom, iżda dawn aggredewh b'oġġett jibes u ħarbu minn fuq il-post permezz ta' vettura. Dan fil-waqt li sussegwentament il-ħallelin ħarbu minn fuq il-post b'karozza tal-kiri tal-għamla Suzuki Alto. Din instabet abbandunata fi triq il-Madonna tal-Ġebla fil-Gżira. S'issa du mhux magħruf l-ammont ta' ġojellerija jew flus misruqa, biss irriżulta li r-raġel ta' 45 sena ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ħfief. Huwa jingħata l-ewwel għajnuna medika minn tim mediku illi wasal fuq il-post. Dwar il-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Neville Camilleri illi ħatar bost esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ qed jitmexxew mit-taqsima tal-investigazzjonijiet kriminali.